Mela ġajel tistaqsi, mill-esperjenza tiegħek u fl-opinjoni tiegħek, kif taħseb li jikkumparaw l-artisti jew il-creatives Maltin ma' dawk ta' barra? Mela, domanda tajba wkoll. Leġġerja aħna biss. Strina. Mela jiena nista' nitkellem fuq teatru biss għax il-skill set tiegħi l-hemmhekk qiegħed. Teatru Malta għandna għaw min jagħmel teatru tajjeb ħafna, imma m'hemmx lexieren. Sewwa. Kemm inna il-Brexit kien actually ta' benefit tal-Malta. Għax ma konet nisilfu ħafna nistajbin l-Ingilterra. Issa ma jistawx nisportawhom iktar hemmhekk. Issa diffiċli aktar biex imur l-Ingilterra, allura dawn nista' talent jibqgħu. Malta wkoll għandna l-Arts Council jagħti fondi jiena parti minn raġuni kbira għal fejn għandi bbażat Malta hija maħabba l-Arts Council għax għandek opportunitajiet tajbin li jagħti ċertu fondi, bad il-fondi jiġu bil-kondizjonijiet għax inti bil-fondi tuża l-flus tan-nies tat-taxpayer, ġifieri n-nies il-priorità hija li n-nies jibbenefikaw minn dal-proġett li inti tagħmel bil-fondi tagħhom. Sewwa ġifieri, allura inti pereżempju jiena ma tantx kien ikolli interess nikteb play bil-Malti li ħadd tittella l-aktar żewġ weekends tlieta u daqshekk. Sewwa play biex tevolvi titellaħħa 30 darba u darbtew. U tbiddel u tilab baħħa sewwa. Barra għandek eluf ta' nies biex jarawha play sewwa. Malta m'għandekx dak in-nies ta' nies. U bil-Arts Council għandek dak l-inizjattiva biex ġara. Issa m'għandniex dik il-kompetizzjoni Malta fit-teatru. Jiena meta nagħma ta' barra skont li ma' pajjiżi. Biex tikkompeti l-Ingilterra, per eżempju, dak l-aktar suq li naf jiena, il-livell huwa pjuttost toli, mhux biex bħala rextar, li jibda mill-kidba. Sewwa li mort xi ħaġa u litteralment bidlitlek il-world view tiegħek, jew l-inqas sfidata. Sewwa għaw 2-3 kittiba ta' plays, għax imbagħad min jagħmel kittiba tajbin ta' kodba. Li mhux neċessarjament jittranslate sewwa, hemm min jikteb kodba primarjament u mbagħad min jikteb play. Nibqa' fuq il-plays, qed tgħid li hemm żewġ playwrights tlieta li inti tikkonsidra anke barra minn Malta, jekk għandek jekk għandek prorata ta' 20,000 kittieb, ħajkollok 200 minnhom ħajkunu tajbin. Malta m'għandniex 20,000 kittieb, għandna 20. Sewwa ġifieri għandek jiena inħobb intella x-xogħol tiegħi barra minn din dejjem niċċallenġja ruħi. Jiena niddejja li tkun li inti tajjeb għal Malta. Jiena nixtieq immur l-Ingilterra naħdem ix-xogħol tiegħi, jiena blajna ħafna xogħol mill-Ingliżi, intellaw ħafna teatru intellaw nimportaw ħafna, xtaqt reverse. T-sporta wkoll. Berra, nħobb dejjem niċċallenġja xtaq dik il-validation jiena li minn pajjiż minn Malta minn pajjiż dik in Kolonja, imma kapaċi u arti tajba wkoll. Kapaċi anke nispirawkom lura bħal speċi dan tip. Naħseb u anke kif naraw it-teatru għadha mhijiex daqshekk anke f'mod governattiv, it-teatru għaddu daqsxejn consolation prize. Sewwa minn għarrid ixobb xogħol mal-gvern ħanitfgħu jaħdem hawn sewwa ġifieri dik iridu nbidlu għax inti Malta biex it-teatru nibnu udjenza irid nagħtu pol. Jekk inti qatt ma mort teatru, qiegħed dejt ma' waħda tħobb it-teatru, ħadditek teatru. Idealment inti toħroġ minn hemm moħħok mifquħ. Tgħid ħanerġa' mmur. Sewwa, jekk ħaddilek tara teatru l-esperjenza kienet sewwa u diffiċli tplay li inti tikkompeti mal-YouTube, mal Netflix, ma' dawk l-affarijiet kollha sewwa. Tgħid all right. U tista' timmaġina xi ħadd taqgħod xi tgħid li jien play 30 snin ilu ma impressjonanix. Ġifier għandek min jagħmel teatru għandi dik ir-responsabilità li dak li jkun għalhekk ġien ninħaraq jien meta mmur teatru nara play substandard ngħid biex illannu. U l-Malta m'għandniex daqshekk in-nies mhumiex daqshekk discerning li jgħidu ora dik qed ħażina u jekk mort it-teatru mort il-Manuel mort hemmhekk ġifieri tajjeb daku. Li tgħin kieku Malta għandna bżonn naħseb kif kellna Pawlu Xwiereb
B'xaħat bħalu reviewer li ma jiddejaqx. Sowa, li raġa ħaġa u ta' famużament kritiku ħafna. Għanna plays tajbin Malta, imma barra minn Malta mbagħad plays eccellenti. Sowa, u inti meta tkun Edinburgh, per eżempju, għandek 2000 play, ftit minnhom ikunu tajbin, ġifier għandek bżonn il-kwantità ukoll biex joħorġ, ġifier. Julian tiktib li reċentament kien hemm xi reviewer anonimu illi għala ħafna problemi fit-teatru. Fil-kodba naħseb ta' Ma tal-kodba dak kien. Tal-kodba kien. Tal-kodba kien. Niftakar il-Facebook feed tiegħi kienet. U nisħadu Dik ħasra kienet idea tajba, imma l-ħaġa li din il-reviewer kienet taħdem għal kunsill lokali tal-ktieb. U batzirna nafu minn kienet il-reviewer. Dik kienet problema, għax reviews taħħa kella, u kienu minn meta rajtom jien da reviews kodba kienu place, imma kienu ġew minn xaħat li mitħla u xaħat li jifhem, xaħat li għandu l-opinjoni tiegħu mhux bħal l-opinjoni ta' xaħat kwalunkwe persuna li ġivi kieku dil-persuna xi darba tieqa fix-xoltana, taħħa jew ma nafx jekk waqfux, ma nafx kif seċċat. U tibda tagħmel reċenzjonijiet. Tagħmelhom tagħmelhom tieħu l-funding biex tagħmel aktar minn dawn reviews għax kienu hemm aħna għandna dik il-kultura ta' proset tal-programm. Sewwa oġobni, proset oġobni, ma mhux daqshekk kritiki. U fit-teatru diffiċli ssib hemm xi ħadd li jkun daqshekk għax kulħadd jaħdem. Dan is-sens ta' inċest kważi li ma nistax infotti, ma nistax ngħid kontri. Għadha probabbli ħanamlu produzzjoni flimkien. U bil-esperjenza tiegħi l-Ingilterra, reviewers blaħrina u jieħdu gost jagħmlu review ħażina jagħmluha arti. Hekk jitmejlu bik taqra ta' ġifieri ħażina. Imma fl-istess ħin twaqqaf ċertu tittinja daqsxejn toħloq il-competition. Malta naħseb hemm place rajt teatru sabiħ ħafna, nsemmi pereżempju Simon Spiteri, inħobb ħafna x-xogħlijiet tagħha. U anke tinduna mill-kitba tagħha li di pjanata għax ending ta' play ikun ending tajjeb ikun unpredictable, imma fl-istess ħin inevitable. So jkollok dan it-tip ta' Batem oħrajn, kittib oħrajn li qegħdin jimpruvjaw. Ġifieri kollox naraw, aħna teatru jew jiena jew Anġel nipprova kemm jista' jkun naraw kollox x'qed jiġri anke minnu. Tilajn għandna livell qed jimpruvaw. Qed jimmatura. Anke aktar kmin is-sena kien hemm Simon involuta fiha wkoll kellhom La Rond tellaw play, u dik kienet play żgħira mingħajr fondi, nieħu pjaċir ħafna nara shows jittellaw mingħajr fondi tal-gvern, ġifieri teatru indipendenti. Għax inti meta tuħu fondi l-gvern tajjeb ħafna, imma fl-istess ħin għandek daqsxejn marbut. Stringenzi. Għandek daqsxejn marbut, ġifieri tajjeb il-gvern qed jgħin, imma idealment il-fondi joħodhom minn għandu bżonnhom, minnu kapaċi jtella jaħdem mingħajr fondi, jaħdem mingħajr fondi. Dik kienet La Rond, kienet play sabi għamlu adattament ta' play teżisti, adattament bil-Malti, kienet ġo Splendid li huwa venue żgħir il-Belt fi Strada Stretta. Kien play da tip ta' plays aħna għandna kalendarju kol, aħna ntellaw kalendarju tal-plays kollha li tisiru Malta dak il-weekend għalija biex nażil u mbagħad u hopefully il-great. Min aħna li ntellaw il-kalendarju. Aħna l-More or Less Theatre. Għanna fil-website morelesstheatre.com għanna l-Malta Theatre Calendar u għem kollok il-plays kolla li tisiru dal-weekend u l-weekend. Ġvien inti tista' t-klikja fuq biex ġibiljetti plays kolla li interessawna. Sawa, fej għandek Theatre Calendar hemmek. Ikollok forsi kollok tella. Skwira isfel. Kollok u jek t-klikja fuq isem ta' play toħdok fil-booking site biex tara biex kemm jista' jkun. U aktar kemm għal plays differenti. In-nies kollhom għażla. U hekk. U tinħoloq feedback loop u għax ovvjament iktar ma tiġġenera interess fi plays differenti, speċa it-tiru ovvjament li tkabbar l-udjenza. Għax naħseb aħna bħala proportion ta' nies li immorru jaraw l-udjenza bħala pajjiż naħseb għadna pjuttost speċa ma. Bħala percentaġġ m'hemmx differenza kbira ta' imma anke biex tagħmel teatru tajjeb, tikollok il-libertà li tagħmel teatru ħażin. Biex t-bildja, bħal speċi, kollok dik l-udjenza li għad supportjak, għax anka barra, konna l-Brighton Fringe kemilu, rajt ta' għamil l-art plays għat ħajti jemmek bħal speċi, rajt musical,
kien tella senilu, reġaw tellawħ. Kien vera bħal speċi u mux jimbis l-udjenza madwar jina uħiret xaħat tal-bib għalla, that was the worst thing I've ever seen in my life. Kien vera ħasi. Tipo kien esperiment psikoloġiku fuq l-udjenza biex jaraw kem jifilħu jittolleraw. Kima, t-immaġina l-kamera, zek, parti biex il-dokumentarju, nisa tajtin release form jina uħireġ, għax tant kien ħazin. Ġifiri, tara fajtek barra Malta. U Malta għandik il-pressure li inta tellaħħa darba l-play, one weekend ġifiri kemm jista' jkun has to be at the top of the game. Imma naħseb bħala pajjiż nifilħu anke nispolu, per eżempju, l-Edinburgh Fringe, inti meta tmur tara play li tkun minn New Zealand dil-play, meta tmur tara ħajtuk program tal-plays kollha minn New Zealand li tisiru fl-Edinburgh Fringe. Anke jekk m'għandhom x'jaqsmu, il-gvern tagħhom jagħmel da. Għandhom forsi fan zero, inti għandek mela raddi, mela ara di u di, bħal speċi. Ġifieri Malta nifilħu talentaw. Però kieku kollok tingħata miljun u biex tinvestih fid-dinja teatrali ta' Malta. Fejn tinvestih? Jina mdorri naħdem 20,000, 30,000. Jiet għalek fuq il-settur. Mux tajtek miljon biex it-tella l-ikbar opera ta' ħajtek. Li għet għalek għandek miljon. U ħatara inti kif fejħat investiħ biex il-teatru Malti skont il-metrika kif tara inti jimxi l-qoddim. Ekku, naħseb binja kieku miljon qasibda, ma naħseb kieku teatru ċentrali jekk bħalissa tisemmu li qed jagħmlu xi ħaġa il-Marsa, qed iħawdu. Dik darba kull elezzjoni titfaċċa xi mappa bir-render. Naħseb post fejn tisparixxi u mbagħad terġa' tfeċċaq l-belt u mbagħad titla' l-ħamrun. Naħseb post fejn kulħadd jista' jitgħallem fl-imkien tkun interessanti. U naħseb kieku tejn Malta wkoll kieku naħseb anzi iva kieku il-miljun kieku investihom jiena biex nagħmel Fringe Festival Malta jew Valletta jew hekk u tgħid għandi daw il-ġimgħatej f'Frar jew whenever għandi ġimgħatej fejn inħeġġu ħafna nies Maltin u ġib nies minn barra. Tagħmel Festival Fringe, ġifieri inti kull sena għandek dik l-option li tikteb li toħloq play ġdida u ħadd tikkompeti minn nies barranin u jekk tmur tajjeb għandek dik l-option li tmur ġifieri dik toħloq dik nasib kien ninvestihom miljun. Festival Malta, Fringe Festival li jiġu n-nies minn barra, itellaw il-plays. Palissa diġà għandna Zuguzajk li huwa festival tal-plays ta' tfal, li huwa tajjeb ħafna plays ta' tfal. Li huwa ilu għaddej xi 11 sena, jew aktar. Ma kieku festivals ta' plays ġodda biex anke inti tara u mhux mill-Ingilterra biss, kollok plays minn għandek minn kull imkien. Kieku hemmhekk tinvestih naħseb biex u tkun xi ħaġa annwali. Biex titħallat, tikkolabora ma' nies oħrajn. Dik ukoll ħafna nies. U anke l-udjenzi Maltin biex jaraw xogħol. Inti tajt li nimpurtaw xogħol minn barra wkoll jiġifieri. Aħna għandna teatru li noħolqu Malti, dak kien ngħidu teatru Malti. Mbagħad għandek pereżempju meta jtellaw Mamma Mia jew Oliver l-MCC. Dak huwa play ma mhux teatru Malti, play biex kien ieħor qed jitellgħu għal-Maltin. Sabiħ ukoll, dawk ma tantx niġri biex narhom jiena, tkun xi ħaġa tal-familja ġinu għall-familja, imma nippreferi pantomima li miktuba Maltija għandha satira Maltija għandek dik hija xi ħaġa li ma tarax post ieħor. Teatru Malti hija xi ħaġa żgħira jew xejn li jew kbira ma ħaġa li miktuba Malta. Pageant il-pageant ta' Ħażabuċ aktar teatru Malti milli Oliver l-MCC, ovvjament. Ġifieri dik li u teatru għandu bżonn teatru huwa inti pajjiż bit-teatru, jena teatru, ma bil-kultura qed iħalli footprint kulturali ta' dak iż-żmien. So isa time capsule. Ġifieri inti 50 sena wara, 100 sena wara inta tara biċċi ta' art u tgħid hija n-nies hekk kienu 100 sena ilu. Hija time capsule. Ġifieri u aħna għandna vuċi wkoll bħala pajjiż Malta qegħdin f'nofs il-Mediterran, nistgħu naqdu festival, Fringe Festival, nistgħu nġibu nies minn Franza, mill-Italja, mit-Turkija, mill-Libja. So nistgħu naqdu din il-Mediterranean, mit-Ċipru, minn dawn il-pajjiżi kollha, mill-Andorra, mill-Basque Region, nies li għandhom identità wkoll li tagħhom naħseb xi ħaġa tgħin kieku. U anke hemm min Malti pereżempju kien hemm ftit-xantej ilu kien hemm it-teatru tal-Miskin tal-Uxajdon, kienet meraviglia. Kellha funding għall-ostra
ħaġa, ġifieri kellek mhux sostenibbli tellaħħa minn dak il-tita funding li kellek. Imma l-funding X'kienet di? it-teatru tal-Miskin kienet musical LGBT tema kienet fuq kella temi ta' omosessualità u closeting u hekk, imma kienet Luke Sajdon huwa ġenju huwa Malti li daw ħarbinna imma sejjer tajjeb hemm ħafna nifirħulu ħafna Luke Sajdon. Hemm komunità kontingent Malti sewwa Londra bħal speċi. Teatru kienet sabiħ ħafna biex faqas nista' u kien bil-Malti, ġifiera bażat barra kitibha bil-Malti. Kollok dawn u issa bħalissa dal-weekend għadha kemm l-estate Bettina Paris kella weekend l-għadda meta nirrekordjaw kella Sisyphean Quick Fix kitbet l-ewwel play tagħha li saħdet Sisyphean Quick Fix. Sisyphean as in Sisyphus minn Sisyphus dak li tella l-ġibla ta' qalu. Kitbet play fuq missiera li kien alkoholik. Ġibda dejjem jieħu ambit biex jieħu l-Sisyphean Quick Fix. Quick Fix li fl-aħħar mill-aħħar ma tagħmel xejn. Kitbet play kien l-ewwel waħda tagħha u tellaħħa Malta qabel ma toħodha l-Edinburgh Fringe. Li huwa qabolda li tellaħ l-ewwel play tiegħek l-Edinburgh Fringe ma l-ewwel għax hemm imma min ikun żgħar pa' speċi nissuġġerija. Nixtieq nara aktar teatru Malti. Bettina jila ħafna fil-ċirkwit ta' teatru. Żgur u play tajba. Mort right dress rehearsal tagħha. Iva, imma again meta tmur l-Edinburgh Fringe għandek kompetizzjoni enormi. U inti jekk ittella play li qatt ma tella qabel, inti fuq il-posters jekk m'għandekx 4-star review m'għandha, 5-star review m'għand liħor. Għandek naqas vantaġġ sewwa. U limitat kemm ħad tiġbed udjenza t-nimmaġna. Jekk m'għandek xi isem fiha li huwa recognizable xi attur famuż, il-kittib famuż, hemm dbati. Jiena parissa hemm nifforma kemm nista' jkun naħdem self-funded, naħdem il-flus tiegħi bdejna festivals barra minn l-Edinburgh biex nibnu l-pedigree tal-play tibdin award minn hemm, review minn hemm. Ħalli sakemm jekk naslu l-Edinburgh ikollok il-posters tkun mimlija dekorazzjonijiet biex dak li. Bħalma jagħmlu bil-films jagħmlu għabdaw ir-reads. Ekku. Ġifieri meta kollok award ikollok il-laurels u mbagħad tanik bħal speċi da. Imma jtejn. Ħafna minnhom ma jkunu jfissru fucking xejn fil-verità. Ġieli. Ma min jevalwhom min jifhem jgħid alright di importanti din hija The Guardian, din hija British Theatre Guide, din hija il-blog ta' xi ħadd alright imma daw jgħinu tistanke best case scenario tevita l-Edinburgh Fringe li producer jiġi fuqek jew aġent joħtaflek ix-xogħol mingħajr ma neċessarjal li kollok l-Edinburgh Fringe. Ġewwa sabiħ ta' imma jiena s-sajf Malta nħobbu wis li tagħmel qawwissu kollu fix-xita. Mela tlaqna.